Chris Cowkey, winner mill-ħafna li kollna tal-famuża 6-week challenge nagħmlu hawnhekk Can You Better Life l-ewwel net. Proset Chris, ma nistax nħaddu bidek ma raġunijiet ovvji. Ikollha tajt naqra u tajt naqra anke qed jarana fuq il-video. L-ewwel qabel kollox x'waslek biex tajt isma' għandi bżonn nibidel, għandi bżonn nagħmel xi ħaġa. Ara fil-bidu tal-Covid jien għamlina nieħu ħafna nsajjer u ummi kienet tistiden il-ħija dar u konna nagħmlu ħafna klieti. Fizmin il-Covid, eżatt, bdejna ovvjament naqas ix-xogħol li naħdmu ħafna mid-dar u kont nilbes ħafna flexuits. Kont nikol ħafna u nibda ngħid u hija l-wejjeġ xorta dom qed jiġuni. Sakemm ma fetaħ ġa l-uffiċċju ma kien provat ma tliet li kelli. Mhux dejna fejn xejn. Hemmhekk qed u jrid nara x'ħan nagħmel, tlajt fuq il-miżien u nara l-iżdied jiena partikom li tiżid bil-mod. Nara l-iżdied fi żmien xahrej u nofs xi 8 kilos. Kombinazzjoni ta' kienar stess, kont nagħleb fuq Facebook u nara persuna li kienet rebħet iċ-challenge ukoll, irreklamha fuq Facebook u qed di sinjal minn hemm fuq. U battu ċembilt, insomma għada kont bat messaġġ u kont ċembilt li inti u hemmhekk dit dejla minn hemm. Il-fatt ħażaqsirek dik ukoll. X'waslek biex tgħid ħanażel il-New Better Life kienet għax kont taf il-ġaħat diġà li għamilha u semmejt li kemm xi raġuni oħrajn li lek kienet darrejt fuq television u tgħid tagħti l-parir x'għandna ngħidu x'eżerċizzji għandna nagħmlu eċetera. Però bejdik kont nara fuq television, kont narak tagħmel xi eżerċizzji ma qatt m'għandha jgħidu li inqum fuq is-sofan u nagħmel dak li tagħmel inti, kont nippreferi nibqa' niekol. Imma kif qed tumbad daħalta fuq min jiena rid nagħmel xi ħaġa, hemmhekk teħerajt lilek naf ir-reklami li tagħmel fuq television naf il-knowledge tiegħek, il-know-how tiegħek x'inhu. U qed A New Better Life linja tiegħi. Nirringrazzjak. Chris, ikollok tajt li once li bdejt xi bdejt ħoss differenti, forsi anke ħalli daħal anke inti stess ġa semmi xi riżultati bdejt tara, forsi anke meta bdew għaddejjin is-siġġimat mhux ħażin lejn l-aħħar tas-siġġimat. X'kont qed tinnota, x'kont qed tara differenti, x'kont qed tħoss differenti. Ovvjament ikollok nifs ħafna ħjar. Bniedem li mhux bl-exercises mhumiex bil-tiegħi u bdejt nagħmel eżerċizzju. Bida jservini għal tiegħi fejn jidħol nifs, fejn jidħol saħħa. Ħwejjeġ jiġuni aħjar, tibda tisma' l-mumenti tan-nies anke x-xogħol. Illallu kemm qed tonqos Chris, x'qed tagħmel? Ħdejthom isma' immur. Hemmhekk New Better Life, hemm Matteos, għandhom it-trainers vera tajbin, just nufsija training kull-jum ħalli għamġi għamil ta' dark training, ma tafx, vera mhux niddejja u ġew. Tħossok qed titħaba neħed dik il-nofsija ma qatt għajmin nofsija ma lejti. Ta' minn insemmu li Chris kien wieħed minn ħafna nies u għadu wieħed minn ħafna nies illi tilfu bej wieħed u ieħor 9 kilos jew aktar u 10 pulsieri minn tliet body parts partikolari. Il-waist plus il-koxxa plus is-sider. Mhux 30 ġifieri, 10 kollox biex niftehmu tax ma timmaġinawx illi Chris daqqa waħda sar isu qasħu daqqa hekk ċubbu. Chris, l-appell tiegħek kien qed jarana għal min forsi bħalek, orrajt, forsi mhux waqt il-Covid, imma għadu jtellgħu niżel ukoll, forsi waqt li qed jara l-video wkoll qed jikol xi ħaġa li mhux ideali, l-appell tiegħek kien qed jarana biex huma wkoll jagħmlu dak il-pass illi tant ħajsu ma' saħħithom għal min jixi anke għal naturalment għall-kumplament tal-ħajja. Ara jiena bniedem Matteos li training ma metlek ma nħobbux. Tajjeb u kemm il-darba ħallast memberships tal-ġim immur jumi u nibda nagħta qalbi. Tibda tara ħafna nies jitrenjaw, ħafna figures bieħ, nibda ngħid isma' jiena għamlu biex joqogħdu bil-Malti jitmejlu bija daw in-nies u nibda ngħid mhux. Noqgħod nipposponi issa mmurad. Bażikament minn meta ħallast hawnhekk u ġejt hawnhekk fi New Better Life, ma l-ewwel darba meta kellna meeting barra, qed isma' naħseb hawnhekk ħankompli. Se jista' jkun daħalta fuq ego għalin, ma nafx. Però meta ġejt l-ewwel darba hawnhekk ħassejt li hom. U dik il-nofsija li verament it-tir, xinti l-ewwel dabna awwar ma kumbat bil-cooling dawn fl-aħħar basically għandek dawn 20 minutes li għandek high intensity training. Is-sommu kemm hekk trid tisma' jiena ħammur imbagħad jew 20 minuta, 20-25 minutes, u tgħid imbagħad
tlaqt il-garra u ġismek tħossu ikompli għadu jibaqqa training li tkun għamlet, għax bażikament bħalma inti kont qedtilna u bħalma fit-tixtieq li tagħmel it-training ġismek ikompli jaħraq il-kaloriji anke wara li tispiċċa training. Ħanżet naqra ma qed tisemmi Chris, naturalment għadna ma semmejniex s'issa, però kemm kien importanti wkoll u għadu importanti wkoll x'inhu jiekol Chris. Jiġifieri timmaġinawx li f'dik in-nofsija u l-bqija Chris kien jkolli jfettillu kemm ifettillu bħala appunti u fiex kien ifettillu, Chris kien isegwi anke pjan strutturat, Chris kien serju fli jrid, Chris kien jaf xi jrid u allura dan huwa Chris illum il-ġurnata li tant tagħmel progress u qed ikompli jagħmel progress. Chris, l-aħħar appell tiegħek għal qed jarana għal qed jaħsebha għax tajtlek f'nofsija, skużani. Li m'għandek xafrita ta' qalbek jekk għandek id-determinazzjoni li ssir, ħassir, aħdem għaliha u go ahead, prova. Biex nixxili jiena bniedem li bħal mettilkom ma nħobbx training u nixxili nagħmilha jiena għalija jistirbaħ l-ikbar lotterija. U bħal ħafna nies ma nżid miegħu wkoll għandu xogħlu bil-qiegħda Chris, għandu xogħlu stressanti, għandu ħafna impenni anke wara x-xogħol, jiġifieri kif jgħidu bl-Ingliż where there is the will there is a way. Proset ħafna Chris.